Stay in, stay safe. Minkejja li llum il-ħadd u barra hemm ix-xemx, importanti li kulħadd jibqa' ġewwa għajr biex noħorġu għal affarijiet essenzjali. Kien dan l-appell li tenniet is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika il-Professur Charmaine Gauci wara fil-konferenza stampa tal-lum ħabbret li minn 656 swab ħarġu 14-il każ ġdid li ġie ttestjat pożittiv f'pajjiżna fl-aħħar 24 siegħa. Għaldaqstant fl-aħħar jumejn kellna 25 każ ġdid, il-koll trasmessi lokali sabiex it-total f'Malta salaħaq il-227. Importanti ħafna li ma noħorġux. Ma noħorġux għaliex importanti li aħna noqogħdu d-dar ħalli ma naqsu ċans li nistgħu niltaqgħu ma' persuni li jkunu qegħdin iġorru l-virus. Il-persuni għandhom joħorġu biss jekk huma għandhom bżonnijiet. Stay in, stay safe, oqogħdu ġewwa ħalli nkunu aħna siguri u importanti ħafna li jekk noqogħdu ġewwa aħna nkunu qegħdin innaqsu r-riskju li aħna propju niltaqgħu mal-virus. Illum il-ġurnata l-ħadd vera temp sabiħ, però ejja noqogħdu ġewwa ngawdu l-familja u naqsu ċ-chances li niltaqgħu ma' dan il-virus li jista' jkun ta' riskju għal kulħadd. Il-Professur Charmaine Gauci spjegat li mill-14 imħabbra llum li fortunatament kollha jinsabu f'kundizzjoni ta' saħħa tajba, 11 minnhom kienu rġiel u 3 minnhom nisa fosthom mara ta' 86 sena. Hija saħqet li persuna waħda għandha bejn il-15 u l-20 sena, 5 għandhom bejn l-20 u 30 sena, 2 bejn 30 u l-40 sena, 2 oħra bejn l-40 u l-50 sena, 3 bejn is-60 u 70 sena u kif diġà notat mara ta' 86 sena ittestjat pożittiv. Meta mistoqsija minn Net News il-professur ikkonfermat li fost dawn il-pożittivi hemm każijiet ġodda li ġejjin miċ-ċentru miftuħa ta' ħalfar. Dawn wara li fl-aħħar jumejn ġew ittestjati pożittivi żewġ residenti fiċ-ċentru. Dan ifisser ukoll li tul dawn il-jumejn f'Malta ġew ittestjati pożittivi li xjaħ fost il-pazjenti sissa f'Malta, kif ukoll fost li żar minn madwar il-globu. It-tifla ċkejkna ta' sentejn. Għaldaqstant wara l-firxa fl-età fost il-pazjenti pożittivi f'Malta, meta mistoqsija minn Net News dwar jekk dawk il-persuni li jgħixu ma' persuni vulnerabbli għadux xaqli li jibqgħu jmorru għax-xogħol ġala darba ma jistgħux jagħmlu mod ieħor, il-Professur Gauci saħqet li ttieħdu miżuri minn min iħaddem sabiex jgħinu lill-impjegati filwaqt li appellat sabiex il-vulnerabbli ma joħorġux minn djarhom. Dan ifisser li l-għajnuna li dawn l-impjegati għandhom bħalissa ġej biss minn min iħaddimhom. Għaliex bħalma ntqal għal darba darbtejn mill-membri tal-Kabinett tal-Prim Ministru Robert Abela l-idea hu li jsibu residenza oħra. Hemm ħafna nies ukoll u anke employers li għenu wkoll lil dawk in-nies li għandhom nies id-dar tagħhom li huma vulnerabbli u anke għenuhom biex huma anke nkun jistgħu fejn jistgħu jagħmlu telework. Il-Professur Charmaine Gauci appellat sabiex dawk il-persuni li jħossu sintomi anke jekk huma ħfief jagħmlu kuntatt immedjat mal-awtoritajiet tas-saħħa. Hekk qed nitolbukom biex iċċemplu l-111 ħalli aħna nkun nistgħu nevalwaw il-kundizzjoni klinika u naraw kemm hija relevanti u fejn hemm bżonn nagħmlu dawk it-testijiet. Ispjegat li fl-ITU s'issa baqgħu 3 persuni li għadhom jingħataw il-kura, fosthom l-anzjan li s'issa sfortunatament għadu f'qagħda kritika. Dan filwaqt li l-4 oħra jinsabu f'sezzjonijiet oħra fl-Isptar Mater Dei, 20 fl-Isptar St. Thomas, 8 fl-Isptar Boffa u 1 fl-Isptar Monte Carmeli. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika saħqet li bil-każijiet dejjem qed jiżdiedu, eventwalment pajjiżna ser jilħaq il-pik, eventwalità li l-awtoritajiet dejjem qed isegwu. Dik hija sitwazzjoni li aħna dejjem qegħdin insegwu. Bħalma qegħdin taraw bin-numru ta' każijiet li qiegħed ikollna hemm bil-mod bħalma stennejna n-numru ta' każijiet dejjem jiżdied. Eventwalment ma tistax tgħid eżatti meta, però eventwalment nilħqu l-platò. Finalment, il-Professur Gauci appellat minn ġdid biex sa fejn hu possibbli wieħed jibqa' d-dar. Dan filwaqt li fakret li l-persuni meqjusa bħala vulnerabbli f'dawn il-jiem qed jirċievu ittra bil-proċedura li għandhom isegwu.